Der quddiem il-pubbliku biex iħabbar il-proġett tal-Interconnector imbagħad daqshekk u jekk hemm kelma waħda li tista' tiddeskriv dal-kuntratt bla dubju hija konfużjoni. Kien il-Prim Ministru li fit-23 ta' Marzu tas-sena l-oħra ħabbar li l-Gvern Malti kien se jimbarka fuq dal-proġett bl-għajnuna finanzjarja tal-Unjoni Ewropea. Imma x'ġara wara li ħabbar il-proġett, il-Prim Ministru għajla jaf għaliex din il-ġimgħa fil-Parlament ma kienx jaf li l-proċess tat-tender kien sospiż minkejja li kien hemm rapporti fl-istampa u anke stqarrija mill-Ene Malta. Il-kumpaniji li kienu interessati għandhom sa nofs Jannar biex jissottomettu d-dokumenti li kienu nieqsa. Meta jkunu evalwati dal-kumpaniji mistennija ssir shortlisting tagħhom imbagħad issir l-għażla finali biex min jintgħażel jkun responsabbli li qiegħed l-interconnecting cable bejn Malta u Sqallija biex pajjiżna jingħaqad mal-Grid Ewropea tal-Enerġija. Iżda waqt li Malta u l-Ministru Ostingat qed jgħidu li hemm 6 kumpaniji interessati f'dal-kuntratt, il-Prim Ministru jgħid li hemm 7 kumpaniji. Tender ġie sospiż. Għaliex is-sitta li applikaw għat-tender id-direttur tal-kontratti sabhom administratively non-compliant. Dwar l-interconnector, moment minnhom il-kap tal-Oppożizzjoni indika li kien hemm xi diffikultajiet, nikkonferma x'sadattant ikkomunikajt mal-Ministru Grazzi li m'hemmx diffikultajiet li ġara kien li ħarġet it-tender applikaw 7 kumpaniji, però għal xi raġuni jew oħra kull waħda mill-kumpaniji ħallew barra xi dokument li kienu obbligati illi jippreżentaw. Konfużjoni ta' min jgħid mod u min jgħid ieħor dwar wieħed mill-iktar kuntratti kbar u importanti ta' dal-aħħar snin. Għal dal-kuntratt l-Ene Malta qed tisreħ fuq il-parir tal-kumpanija l-Aħmer International li hija blacklisted mill-World Bank peress li kienet involuta f'każi ta' korruzzjoni fatta pajjiżi fis-snin li għaddew u hija wkoll involuta fil-każ tal-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellemara.